Bejn is-sena 2021 u din is-sena ħarġu 50 pożizzjoni għal konsulenti fil-qasam tas-saħħa, żieda sostanzjali meta mqabbel ma' snin ta' qabel, hekk kif kull sena kienu joħorġu 4 jew 5. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta mistoqsi fil-Parlament dwar il-proċess tal-ingaġġ ta' aktar konsulenti fis-sistema tas-saħħa. Bejn is-sena l-oħra u din is-sena ħriġna 50 post ġdid. 50 post minn tok li 4-5 li kienu joħorġu is-sena l-oħra. U din is-sena flimkien ħriġna 50 post ta' konsulent ġdid u appjanat li għasnin il-ġejjin nibqgħu noħorġu da' sejħiet 25-30 konsulent ġdid fis-sena. Da jfisser li s-servizz tagħna ħajibqa' jispandi, is-servizz tagħna ħajibqa' ikollna nies li huma aktar ta' esperjenza. Chris Fearn spjega kif qabel is-sistema kienet waħda li tissejjaħ consultant led, fejn kien hemm numru żgħir ta' konsulenti bosta tobba b'inqas esperjenza li jaqgħu taħt dawn il-konsulenti. Spjega kif matul dawn l-aħħar snin il-Gvern ħadem biex ibiddel is-sistema b'kunċett imsejjaħ consultant based fejn ikollok aktar konsulenti biex bekk pazjent li jkun qed jieħu l-kura jkollu ċans jiltaqa' ma' konsulent b'aktar esperjenza. Chris Fearn spjega kif din iż-żieda ta' postijiet għal konsulenti se tkun waħda rikurrenti fis-snin li ġejjin sabiex jiġi żgurat servizz imtejjeb tal-ogħla kwalità għall pazjenti kollha.